what do you think about your best friend Calvin? I think it's fantastic that he come to London to visit me and give me this interview. You know, and obviously people wouldn't know what he done for me in Malta, but he helped me settle very much, and I appreciate that. Calvin Sammut, dan iż-żagħżugħ huwa ħadħli fil-ħabib personali tal-plejer ta' Everton Yannick Bolasie. Il-biberija ta' Sammut ma' Bolasie kif isejjaħlu Calvin Yannick tmur lura madwar 9 snin meta l-plejer kien jilab mat-tim Malti tal-Furjana. Kif konna ntqgħu kważi kuljum ma' affarijiet li kienu jagħmlu ta' 16 dak iż-żmien. Tipo mmorru naraw films, dak it-tip ta' affarijiet, xejn ta' barra minn hawn. Il-karriera tal-plejer internazzjonali tal-Kongo żviluppat ferm kif 5 snin wara li temm il-karriera kalċistika tiegħu f'pajjiżna huwa sieħab mat-tim tal-Premier League Ingliż Crystal Palace. Iżda l-kuntatt ma' Sammut ma waqafx hemm, anzi baqa' għaddej b'mod konsistenti. Illum il-ġurnata nitkellmu kważi kuljum, tipo kif mar training, jien saqsini kif mor xogħol u hekk taf kif. Dejjem xi sera ġdida, tipo anke training sessions, new signings u hekk nitkellmu. Ma nitkellmux fuq biss anke futbol in ġenerali, tipo u persuna li mhux ġast jilgħab il-futbol, iħobb vera l-futbol. Sammut jamministra paġna tal-Facebook dwar il-futbol u għalina li peress li ħobib sew ta' Bolasie dan ġili tieħx informazzjoni dwar spekulazzjoni li tkun għaddejja. Sammut kellimna wkoll dwar l-esperjenzi li jkollu meta jmur dejn sieħbu l-Ingilterra, esperjenzi li ddeskriva bħala indimentikabli. Kull fejn nitlu kulħadd ritratti u hekk, għalija esperjenza l-qatt tipo narawha fuq it-television biss. Imma bħala persuna miegħu it's pretty normal taf, tipo morna restaurants, morna go-karting, mort miegħu mar jiffirma kuntratt biex ikun the face of a marketing campaign. Tkellimna ma' Sammut ukoll dwar l-aħħar trasferiment li kellu Yannick Bolasie għalma Everton u sostna din ma kienx aħbar ġdida għalih. Talks ma' clubs kien ilu naqa' mhux ħażin. Tal-Everton ilha jisa li bdiet dawn l-aħħar 3 weeks u sirt naf għax solti bat li l-ger firmat u biex niċċajtat l-Where's My Shirt jien ta' dis-sena. Għalli I'm only here for the minute. Calvin għalaq din l-intervista billi awgura l-ħabib personali tiegħu għal din l-avventura l-ġdida. ċert li ħajraħħa din l-interview sew nixtieq ngħidlu good luck kbira. Ikompli għamilna proud kif dejjem għamilna dawn l-aħħar 6 snin.